Ajma, ejja, l-aħħar naqra. Ajma. Biex qed titħaq missis. Mela taħseb għax mhux liebes l-uniformi ta' Warden ma nistax inħarkek xorta. Jien m'għadniex Warden kif kont, imma sirt Warden sportiv. Mhux minħabba fija minħabba l-mara. Għax Nancy tiegħi tiedni li fis-seks noqgħod fuq. U jiena nħobba tal-Nancy u fis-seks avventurus nider. U għattilejja nippruvaw mingħajr ma noqgħod nagħmel dieta. U insomma żajna, konna fuq is-sodda għattila 1, 2, 3 fuq boom penetration. Mhux jien lil-mara lil Nancy fis-saqqu. Ejla ġimgħat ma terassi biex jaqlaw minn mal-molol. U għadsa kemm tiġi ħasra nilħaq nirqa' ilha ħalli nissodisfa il-pjaċir tagħha. Imma fi żmien kienet tgħid li inti boċċu vera noġbok għax kollok surprises u vera. Għax jien isni karozza. Ġieli li ġrilek li ma tkunx tista' taqgħad xi ħaġa tal-flus u minn ġol karozza taqgħad xi 5 euro żgħar. Jiena ġieli minn bejn l-ajers tax-xaħa ma mill-ċara għaddej bla paga. U ġieli ssibu daqsxejn ikel bejn il-lejers. Ja għaliex, jiena twisti siħob jidħol li hemm. Mhux pakketta minn dak tal-24 tal-airport. Imma di għajdu li tiġrilkom, ġieli fiż-żokra jkollok naqra flaff. Iva jew le għajdli, għajt il-vereta, ikolkom? Xilele, mela m'għandek żokra senjura, Fiż-żokra jkollok naqra flaff. U taf x'sibt fiż-żokra jiena il-flaff il-Persian tagħna. Għamilna xarej waħlu l-posters ma kollhom kien. Murajt li kienet fiż-żokra wexa ta' xblara tkun tista' tixrob u tiekol. Jaddi xar u nibda nħoss ċertu tingiż ġożaqi. Ma tbejjit li 8. Għax aħna l-Wardens nittinin ta' mhux daqs il-pulizija ta' trafik. Imma nittinin, anke meta tismgħu nitkellmu bejnietna, taħsbu li qed nitkellmu fuq it-trafik, inkunu qed nitkellmu fuq is-seks. Eżempju jien nafaw ċali, waħħaltula l-bieraħ. Dak mhux eċitazzjoni, imma l-marlozz. Jon kella għamiltilha il-breathalyzer test. Fimtni jentu, jaqgħu ir-raġel Warden. Jon kella jekk tħabbel waħda mingħajr ma tkun pjanat tajdu, bqajt ħiereġ minn fuq il-lights home u waħħaltula ħabib. Hemmhekk, u rrid nagħmel l-almu tiegħi biex inkun nista' nirqa' ilha l-mara għalhekk. Qed imur għand personal trainer, qiegħed nistennih u fi 3 sekondi jkun hawn 1, 2. Right, daw il-personal trainers kemm huma ħelwin. Jieħdu pjaċir jagħmlu l-exercise. Għaw xi ħadd jieħu pjaċir jagħmel l-exercise, jien anke ngħid nara kedda. Għax il-mara tiġi tħakkek nkun bil-piġama del fl-envelop, ngħidilha wejja qalbi ħajibda l-expector u tgħidli ħanejni ħaxib ħaxi aħjar tieħu lejli. Mattejus, all right, Mattejus! High heels! Isma' sorry fuq il-high heels, l-aħħar darba minna l-high heels. U jien għandi l-koxox imissu li ma' xulxin. U fej għandi l-friction bejn koxra oħra. Ġiet niselħa stappira. Kollha materja u dem nistgħu nagħmlu xi ħaġa oħra. Anka Lara li qed joħroġ li tal-annimali. Lara, tajjeb għalik, Lara. Imma jien nereq minni anke noqgħod wieqaf. Eżempju, ir-roundabout ta' ħal-qormi ta' taħt il-bridge. Hemmhekk għalaw raqsa mill-ġibja għax qed jieħdu l-ilma minn ġo fija. X'ħan nagħmlu? Naqa weights? Isma', aħjar ma nagħmlux xejn weights ta'. Għaliex? Għax ħarġit li murlita. Murlita x'inhi? Murlita murlit. Ħanfehmek bl-eżempju. Qisu kif kien Simon f'Sorm Delija. Your dinner. Da x'inhu? Chicken in a bottle. Le, ħanħu chicken in a bucket minn għand Sudden Fright, ħalli fejn. L-istess chicken. U l-papa tiegħi dejjem jgħid li jekk ħadd jieħu tiġiġ ħuda mis-saw ta' x'maw x'aħjar minnhom. Għalhekk l-ommi għażilha minn Bormla. This is healthier, dik kollha żejt. Ommi? Le, chicken. Isma', ġifieri di chicken. L-unika ħaġa li tixbaħ li chicken huwa l-ħara ta' chicken di.
Isma, qed nipprova Mattejus qed nagħmel mill-aħjar l-aħħar darba mor ġobar, kollu appetizers. U għart l-tini xej għamil li protein shake. U kellu? Ma kellux. U xħat? Għadħan għazel xi ħaġa bil-ħaxix. Kena taħawat bin-naniħ għatlu għamil l-wieħed minn dawk. Bravo. Mojito. Mojito jkun fih l-alkohol. Ma nafx ikun fih imma tnajdlek jien maħta sirza fil-ħaxija. Jaf bin-naniħ, Dak iħaxxen. Ma nafx, l-ewwel tnejn ħaxnu veru. Imma ħaddisa, beda jħossni ħafif ma d-disa wieħed, anka fuq il-bar tlajt u filmjawni għadam. Ara naqra. Weġġajt, Mattejus! Weġġajt! Ej, let's go to the gym, għanna magna vera ġdida, vera sabiħa, vera tajba. Jaqaw kif tidħol on the right? Yes, I did it. It's Provajta? beautiful. Tal-ġen, dik magna tajba lina. Vera. Jaw, kolla levels. Yes, different levels. Umbat għandha l-buttons biex id-daħħal. Buttons, yes. Umbat titfal għal-flus. Umbat tiġi jarmu taqbat li trid Mars. Coca. No. Tajba, laqqas tinduna l-titrenja, Int ħateħxin. Ma tistax. Għaxin il-ħaqt limit li ma nistax neħxin iktar. Ejjat ma ceiling. Tifhem issa the only way kif kien jgħidu l-Labor u WhatsApp. The only way is down. Anka n-nisajtu l-verità. Am I in good shape? Xejn ta' tramunġana, propja. Inti se klembut x'affarijiet daw. Imma ħanejdlek biex ikollok ġisem bħal da tittaħdem għalih. Anka jien taħseb li maħdimx biex għandi dal-ġisem, li nitfalu flus. Battalt tal-friċ? L-ewwel ġurnata li bdejt miegħek battalt il-friċ kollha, neħħejtilha l-junk food. Fejt fajtu. Ġożaqi. Il-ħela mitajba l-ħadd, Mattejus. U anka junk food mhux tindaħħal id-dar. Ele? Qed niklu kollu fil-karozza. Ara, ejja, let's keep active. Come on. Edin fuq l-stage, se nagħmlu? Impoġġu ħalli tixla l-linja, ejja, ħejt laqna. Għajma. No. Ejja, ħanamlu 3 rounds ma l-stage. 1, 2. Ħanżir. Kif tela, għadni laqqas ipproċessajta li rrid niġri jiena. Imma jien kollox qed nagħmel bdal alloċ jgħidlek kemm ħraqt mal-ewwel. 3, 2, 1, go Bocciu. Kisħa. Tlaqna. Imqarsa l-kiosk ta' ġilardu. Inkoraġġuni naqra ċabċpuli. Kemm Heart rate 78. 78, ejja. I can do much better, ejja. Heart rate 69. Moħxija l-pompa, Ejja, imqarsem, ejja. Ma niflax namel iktar ta' ma niflax namel iktar. Ħara sirt. Press the button to stop workout. All right. Well done. Press the button for calories. Ħanaraw kemm ħaraqna. 2 calories. Got you. Boċċox kemm għandek, The real Shady, all you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up. Kif saru l-stages, Kolla ħġiċ. Min jiftakarom tal-ġebel l-stages? ħadd, kolla żgħar intom. Tiftakruhom dawk tal-ġebel bil-kamra pulita hekk fil-ġemp. Għalni nagħdu żgħar ma jiftakarhomx kienu vera, llum aqas għandek fejn tagħmel pipi, fejn tagħmel pipi. Kemm konna aħjar. Jaħassa kellhom din kamra żgħira u tidħol hekk bil-kwiet, tagħmel pipi wara l-kumdi tal kollox ħasbu kellha dik it-tieqa biex ma titlifx tal-linja ta' raġel. Takara, għannisa eżek komplikat, xumbat ġviri kollox jimbidel. Anka eżempju, tiftakru? Mux tiftakru l-lum, mur fuq tara fi xinġeja. Għana fi zmina kont tasal fuq l-stage. U ma tistax dil-largana. Għaxi ħin ħajaddi driver jista' jkun nofsu vojtu ħalli kem xorta. Jgħidlek full up, kollu tfajla full magna sejre. Kollox jimbidel anka biex tħallas eżempju, ġiri
Kont nkun qed naqbad tal-linja minn Bormla għal Ħażabbar, ma jkollix żar fuqi u nimxija. Aħjar milli batek tieħdu f'kull post fid-dinja. Għax illum vera ma tiftehimx ma' drivers għax kollandjani u hekk, imma dak iż-żmien id-dali kien joħroġ minn ħallu. Ja astra, kif nimbidlu, kemm aħna strambi aħna n-nies, strambi ta' vera. Illum għandna ħafna komplikazzjonijiet għalhekk nużaw dak li hu faċli bħal tal-linja kart. Tal-linja kart taqbad il-karozza tal-linja. Bit-tal-linja kart ingawdi rati jorħos fuq is-servizz tal-lanċa. Bit-tal-linja kart gawdi minn rati jorħos meta inti tagħmel użu minn dawn ir-roti tal-elettriku jew inkella mill-muturi tal-elettriku. Tal-linja kart gawdi minn rati jorħos fuq it-TD Plus. Bit-tal-linja kart ingawdi minn rati jorħos fuq l-iOScoot. Tal-linja kart faċli biex tuża. Strambi, in-nisa. Le, ma konx nitkellem fuq nisa, ma Sorry, ma kif smajt il-kelma strambi summa l-ewwel tidħol il-kelma nisa. Issa li qed tgħid li n-nisa huma strambi. Taħsbu li n-nisa huma strambi? L-irġiel jaħsbu li n-nisa huma strambi? Dak ħajtkellmu. Ħaċċoċ. Ħanejdlek, jiena maħniex qed ngħidu hekk biex nitsikawkom jew xi ħaġa. Imma għandna l-provi. Għandna l-provi li intom in-nisa l-aħħar stage ta' dik li hija sanità mentali. Jekk jogħġbok ressaq il-każ. Grazzi, Sur Maġistrat, u hawnhekk jiena quddiem din l-awla ħankun qed nressaq biżżejjed provi biex nikkonfermaw il-punt li n-nisa huma esseru stramb. L-irġiel li hawn fis-sala titkellmux. Naf illi titkellmu tibżaw għal saħħitkom u għal ħajjitkom. Għalhekk meta taqblu magħna ma rridkomx tajdu iva, ma rridkomx iċċabċbu tajtu, imma kull ma rridkom hu illi tisolu fil-minkeb. Ejja, nippruvawa? Tajjeb. Isolu biss jekk taħsbu li dak li qed ngħidu jkun minnu. Tajjeb. Ħanibda bl-ewwel prova. Mela le. In-nisa meta nkunu ħirġin idumu biex ilestu. Għaw il-mart, għaw il-mart. Ħanipruvalkom kemm dali qed ngħid huwa minnu fil-kassiex, da ma tistax tiġġeneralizzaw. Imma eżempju, jien nkun miftiem li fit-8 ħaltaqgħu ma' sħabna, ma' 6 ta' mara li tibda tipprepara kieku minn daqshekk. Għax li hu tagħha, ma' 6 tkun diġà lesta titlaq fil-kamra tal-banju u tibda tifresh il-parts fuq is-sodda. Parts mela xi ħażidi? Għax in-nisa mhux bħalna għandhom il-parts. Eżempju għandha xarin qala, ġieli tilbsu ġieli leħ, għandha jlexxi sal kull okkażjoni hekk serin parti, tat-tiċ qegħdin xi ħaġek. Qed ngħidlek differenti twaħħalhom, u mbagħad għandha minnhom timlihom hawn. Ma darba konna ximkien għalt li xo rajt il-mara tiegħek, qed le miskina ma tantx, veru rajt il-mara tiegħek. Tiskanta parts. Parts. Mela jien ma 8 kwart ngħid ħanaħsiblu. U sirt nidħol daqshekk tard għax qabel kont nitħammel sakemm tlesti. Nsir żibel kont. Allura sirt nidħol kwarta qabel. Fit-8:30 diġà qegħdin nofsija tard tisma' takkuna ġejja. Tajjeb, x'intasal? Jien ikun baqli niġbor dak id-daqsxejn ta' mobile, ċwievet, kartiera, forsi 5 minuti kollox, temmen li tgerger. Tgħid li kemm ħaddum biex tiġbor l-affarijiet, niltaqgħu ma' sħabna jkunu ilhom hemm jidgħu xi nofsija, u x'tgħidilhom? Tortijaw hija x'dab, mhux hekk. Jekk taqblu mas-sanni solu. U oħra di, jekk taraw id-Discovery, jodaw il-programmi tal-annimali, in-nisa, mhux in-nisa insomma, is-sess femminili anka fil-mamma li u hekk, jisbih biss
biex joġob lir-raġel. Veru. Tajjeb, waqblu miegħi forsi l-irġiel illi aħna l-irġiel ma nħarsu lej l-ebda parti li jkun fiha l-make-up jew xar is-setjat, aħna li ż-żejżiet u s-sorn biss inħarsu. Naħseb. Taqblu rġiel! Inressaq punt ieħor. Selfies. Tidħol li xem. Għax aħna l-irġiel meta neħdu selfie jkun xi ħaġa hekk. Wup, hej! Jista' jkun li laqqas rasna ma tidħol fis-selfie. L-importanti li ħadna pjaċir nieħdu dak ir-ritratt tal-okkażjoni. Le, in-nisa le. Immorru fejn immorru, iridu jieħdu is-selfie qed nagħmlu hekk. Għax jekk tqabbad ir-raġel joħodlok is-selfie, ma jibqa' selfie xejn, jiġi ritratt. Anka fil-kamra tal-banju. Ejja, san. U normalment ikun qudiem wiċċhom. U dan ma jieħdux wieħed in-nisa. Le, mhux tajjeb. Le ieħor. Hemm minni, tal-biża' u iktar ma jkun hemm nisa għandi l-provi, iktar huwa diffiċli inqas huwa ċans ta' selfie tajjeb għax dejjem ikun hemm dik il-waħda. Il-qaħba ngħidilha jien. Dik li x'intieħdu tiġi tgħidlek, nara, ma ġejx tajba. U mbagħad aħna inkunu mejtin biex immorru nieħdu drink mill-bar imma tibqa' fl-entrata tal-post jieħdulhom ritratt wara l-ieħor. Vera nagħmluha inkunu propja isna oxux. Taqblu? Mela jisolu. Da barra l-fatt li irraġunaw daqsxejn. Mela jiena niftakar in-nanna kellha gwarniċ tagħha żgħira kont ngħidilha dik min dik tgħidli jiena. Bi pride. Il-mod kif tgħidli dik jiena qed tiftaħar, qed tuħu gostrin, intom xillu strinatorhom in-neputijiet għid. B'xi selfie bħal da. Kieku ma jorqod qatt iktar in-neputi dak. Tal-biża, sinjuri. U hawnhekk ħanitlob in-nisa kollu jollu fuq rashom il-handbag li ġew biha x-show tagħna. Ixel lis-sala, sur Marixxall. Ollu il-handbag. Kemm naraw daqsxejn x'handbag żgħandkom. Ollu, il-ħanina. Ollu. Olluhom. Għaddisa, xjaru. Kolli jula sieħbi bravo. Ollu. Inżil li naqra għalih. Ġajna. Ollu, ħalluħu li, sinjura. Jiena bħala sampil nixtieq nuża daqsxejn tas-sinjura. Alright. Li ta' minna ngħidu li qablitu mal-kowt ukoll, Sinjura, kontx imkien qabel hawn? Le. Għax ħanżira barra ħasbitlu għal 3 xhur missjoni hawn għandha. X'tabbek birek? 40 liter dak il-handbag. Mela issa nixtieqkom tollu dawk li taħsbu li għandhom sens diċenti ta' handbag. Daqs diċenti. Da handbag. Ta' di, ħara, da huwa handbag normali. Joqodlok kollox. Mobile, pakket sigaretti, lipstick, x'għandha? Il-Marixxall? Għaw min għandu handbag miż-żarnet, oruna. Hemmhekk. Fej. Hemmhekk naħseb hemm wieħed miż-żar, san. Fej, għana orun il-handbag. Ollu għamlu żarnet. Tistħux. Ikun daqseg da normalment. Ara n-naħa l-oħra, san. Laqqas lighter ma doqgħod fih. Le. Iż-żarnet, oruna. Mawx illum minnu. San, fej. Le, mawx. Ħana, emmara, san, emmara. Fej, hemmhekk. Ejwa, fuq emmaraħ. Iġġak binahom irġiel. Daku, san. Forsi jitalmu. Ħanara, ġibula. Dik il-wallet tiegħek. Purċinel, supposta t-zommana ent. Imma vera, ġilrajtuhom joħorġu b'handbag daqshekk in-nisa. Jiena ma nafx iż-żob titfgħu ġo fih dak. Xejn. Laqqas tista' tgħidlu handbag għax aqqas idek ma tidħol ġo fih. U jekk ikunu weħedhom il-mobile jispiċċaw jitfgħu bejn iż-żejżiet. Min 2C ġibuh 5G. U lil min ituhom l-affarijiet tagħhom biex iżommhomlhom fil-jeans. Lir-raġel, żewġ mobiles, żewġ pakketti sigaretti, żewġ pareġ wibed, niġġisna MacGyver hawnhekk hekk. Hemm min nisan aħna spruvaw ma nafx minnu miżewweġ hawn, imma on the way għall-Knisja kulħadd ipaqpaqli. Vera bdew ipaqpqu lien. U għalfejn tużah il-ħorn int. Jien nafna xaħat, all right. Jew,
Jibda jsuq xab bil-mod. biex tafżaw. Bdew jipprovaw jafżawni, jisma' minni tiżżewwiġ, u xorta mortu komplejt il-kummedja, għax aħna njuranti, san, provaw jafżawna. Għalek fil-funeral ma jpaqbqux? Għaliex? Għax li jemmem, issa. Sinjuri, jenabżu fuq xi ħaġa oħra. Dan, inti Jien. tasal li tidħol fuq Facebook ta' raġel ieħor biex tara x'inhu liebes. Skulli li mela m'għandix nagħmel bħajti jien għadni. Jien anka biss il-ħbieb ta' Facebook tiegħi irġiel huma ta' bil-fors bħal Daniel, Biex naħdem miegħek. missieri tridu, il-bqija l-irġiel ta' bil-fors, il-bqija li f'nisa li normalment jisseġġerewhomna fuq il-WhatsApp in-nittinin tal-grupp, ma jkollniex. Mhux hekk? U tal-irġiel, is-solu jekk jagħmlu hekk. In-nisa l-esseri strambi tagħna huma differenti. Ekku. Jiena fil-għaxija tintefalek fuq is-sufan, jiena qed nipprova nara s-series li mbagħad tgħidli ma fimt xejn minnu. Mela, l-iktar ikun bis-subtitle bl-Ispanjol. U x'tagħmel? Toqgħod tidħol fuq waħda l-bib tagħha u tara x'libsu l-bieraħ ma' min kienu x'għamlu. Ma minn kielu, x'kielu, fejn sifru, x'karozz għandhom biex naraw jekk għandhom x'iktar flus minna. Ekku. Imma l-istramberija li jiena għadni ma nistax nifhem, illi n-nisa barra li huma strambi huma sadisti. Ikun hemm xi waħda, Alla jbereka tkun fiha xi ftejt. Jiena jogħġbu li nisa naqa' fihom. Vera, Imma ġieli di qalli. b'kattiverja tilbes xi libsa, 8 sizes iżgħar, 8. Il-libs hekk tkun. U zippek. Fuq quddiem tal-libsa jkun hemm id-dmuħ tal-libsa. Le, tagħmilix iktar hekk. X'tagħmel? Flok iżommu għalija għax għandek trid tieħu ritratt hekk tħossok komda. Le. Taqbad ir-ritratt. Tippostjah fuq l-arena tal-ħdura li jisimha Beauty Girl, you girl talk. U tiktbilhom What do you think about it, girls? U xakalli ġagbini li janka f'din is-sala għaw. Looking hot, babe. Awesome. Hot mama. U d-dima, għax naqta kint waħda minnhom ta' mbagħad tieħu screenshot għandek grupp fuq il-WhatsApp mal-ħodor sħabek. U kollha kemm huma toqgħodu tibilgħu f'sormhom biha. Vera rġieli solu jekk vera. Anke n-nisa tiġab fuli, grazzi. Ekku, sinjuri, imma ħalluh apparti dan is-suġġett u mmorru għal suġġett ieħor. Ansib raġel komuni. Saqsil dan għax għaddik għaskellimtu, saqsil dan. Inti, ġismek, Mattias, jekk niġi jiena, boj. Xaw ta' da, u boj ta' Boj. Għaddejt minn ħafna ma boj. boj. Inti boj, boj. Boj. Jekk niġi ngħidlek, tiġi t-toilet miegħi? Tiġi? Le. Bravo! Jem. Ibqek! Timbidirx! Tagħmilx bħal daw l-esseri strambi. Għattinnu tajtu jkunu f'restorant, eżempju, tqum waħda l ħaġa tafża, imma ġejn niġi fuq deni ħamur it-toilet dan, ta' ma jsirux ġa, tqum ħamur it-toilet, daqqa qumut ngħidha ħniġi miegħek. U tarhom sejrin hekk għalok. Tal-imġienet daw l-affarijiet. Aħna l-boys li faċi xi xkustanza l-emmulaw ma taranix din it-toilet flimkien. Affarijiet daw. X'affarijiet daw. U anka l-mod kif titkellmu dwar il-paċċu. Isu kważi jisni nafu daqskemm jitlu fil-fond fuq. Zekkum mal-mejda u jitkellmu fuq anka mal-ikel, ġifieri. Aw, Marelli ħattu għal-laser ta' ħattu. Isu xi pudel. Aw, ħallejtlu pinzella. jew inkella għandu infection bħalissa nalla kien dana u x'ismu dak. Mark Sant. Mark Sant, rajuli għas-salvaħuli u kien. Xaffariet daw. U lar, edha bieħta, xie portana! Immaġina fuq il-mejda tal-ikel toqgħodu titkellmu fuq il-period. Waqxi għazin bit-salza, edha bieħta! Ja! Xie portana! Xi stramberija! Għan nipruvaw xek tittallimhom bl-eżempju. Nimmaġinaw li aħna l-irġiel qed nagħmlu bħalkom. Immaġina
All right? Sinjuri min jimpressjona ruħu naqra stronka tkun, immintukom tamlu għadejja. Dan għandi sufa, għajja jilna. Aw, għara naqra kemmi ħamra r-ras. Hudu għant Mark Sant jek jarom. Għara li għal-bajda x'maġi Ma bedna rridx ra. nararek xe! Titqu imma tamluwa, is-solu n-nisa li jamluwa, ejja. U oħra, il-ġil, dilek għax jisek tafxet ta'melet. Il-mara tijak, kif tara xaġa tliq? Il-ħġieġa tal-forn, il-lift, mera. Ħaċċaw l-ħi. Tijaq ċares leja. Kif jaraw mera jġennu n-nisa? Il-lift ejt inġri tlan erba solari zejda, ta' imma dik nara naqa vantaġġ. Kif? Għax daw, n-nisa strambi. Ma nafx, jek tiġrilkom jisolu bil-mod tam Louis Ovja l-għawam. Louis Ovja xkolla abbatu il-lejla da. Mela tkun miexi fit-triq, jekk jiti għaf titkellem ma xaħat, għara ma titnifis jew t-dejja. U jdumu jitkellmu n-nisa. Jekk alla resqat tiġri bil-kontra ma min waqaft ima tafux, tintefalek f'din il-pozizjoni. Dritta, handbag sirat il-fuq u tibda tonfoħ. U tek-tek. U jekk alla resqat ma kunx qed tħossa tiġik viċin sa ma tħoss ir-riħ jaħbatlek monoq, tajjeb biex fittex tiċċaqlaq minn hemm. U allura jien armajk b'dal il-mirja żgħar. Dejjem ikollok waħda. Ejja, għandi ta' sharpness. Ukoll tistri. It-tila f'idejha u tagħmel nofsija tilabsa kemm inti titkellem. Inti żgur mara għandek mhux ammorrinu? Isma', u ma nafx hekk kellkomx iċ-ċans taraw kelli feature fuq il-Facebook milli tkellem dwar in-nisa pregnant rajtuh. Rajtuh raw xi 270,000 raġel ngħidlek jiena. Għax dan li qed nitkellmu dwaru meta jkunu pregnant in-nisa jagħmluh times 10. U san għalkemm il-baby tkun pjanajtu mal-mara, taf kif jew tkun trid bl-idea inti wara li toħroġ tqila ma tibqax ir-raġel li tant jħobba imma tiġi dak il-barbaru bid-daqna u bil-qrun illi tħaltilha fil-kamra tas-sodda u rrejpjajta. U kull kelma li tuża tista' u ħafna drabi tiġi użata kontrik san. Intkom taħsbu illi jekk jiena ngħidlek il-ġurnata ħarġet illum hemm lokal ġlieda. Iva jekk tkun tqila. Għax tgħidlek il-ġurnata sabiħa imma jimpregnantadni. Ekku man-nisa lesti għalik bil-murtali. Inta fuq xi xqalat li ġlieda, x'għastem menta. Mela kien hemm waħda li bset libsa hekk pulita u ktibtilha waw. Jien mhux għax eret għaliha taqalt li, għax eret għall-libsa, immaġina naqalt li qatt ma tiktib li waw. Xi wieħed jgħidha lija badilha messaġġ fuq il-Messenger. Le WhatsApp kont bak. Futur? L-irġiel, għax ġit tajba. Ħanorukom daqsxejn ġlieda ta' bejn l-irġiel kif isseħħ, għax int tkun taf fejn int raġel. Tittajt xi ħaġa? Titbla bum daqshekk. Intom in-nisa kif beda jgħid Daniel, isek qed tgħix fejn Nord Korea taf li għandha l-missili, imma ma nafx meta tisparhom did-demonju, all right? U jinkwitaw fuq affarijiet illi m'għandekx għalfejn tinkwita li ħajġru fil-futur, eżempju nibni d-dar bħalissa. Jiena il-flus kollha f'idej kuntratturi jiġu darba ma ġux 10. Da! Jiet iġġieled miegħi għax ma naqblux fuq il-post fejn ħanżommu l-bawl tal-ilma tal-qattus. U biex naraw kemm intom kollox kontra, jekk għandkom kuraġġ ħollu jdejkom dawk li għandhom xarhom min-nuklat u fil-verità x'jagħmlu. Jagħmlu lix. Ejja, urun ejja. Min ikollu xaru lix jagħmlu? In-nuklat. Min? Kollox kontra n-natura tagħmlu. U għalhekk irġiel jekk taqblu ma dak li għadna mill-bidu sal-aħħar biex nagħlqu bil-kbir, ħanisolu waħda kollha f'daqqa. 1, 2, 3. Jekk tiġi xarmejn jofern storja jagħmlu hawnhekk. Daw il-fatti kollha u anke s-sola tal-irġiel turina illi għandna raġun. Iva, sinjuri, in-nisa huma verament
l-aħħar stage. Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady. Kull sena d-dizinjaturi tal-ħwejjeġ Charles u Ron itellaw l-isbaħ sfilata bi ħwejjeġ imnebħa mill-kultura Maltija. Tista' tgħid li ħadd ma jlaħħaq mat-talent tagħhom sakemm żomm. Dawn min huma? Żewġ stilisti kbar oħra jidhru li ħakmu l-Gżejjer Maltin. Sinjuri għalikom Charles u Ron! Ja ħasra jien John mhux l-Olandiż, jien John, kif aħna sinjuri? Kemm għandna nies? Kemm ġew nies Alla jbierek Charles, kemm jien kuntent. X'nagħmlu nibdew bl-orders? Mela, ejja. Ejja l-boy, ġibilna l-orders u daw in-nies, boy. Ejja. Tini l-libsa l-bajda tal-lejs. Mela di ta' dik is-sinjura tem fuq. Charles, tajt ngħidilha li jekk tilbisa jiġi qisu sajjiet qabad balena. Oqgħod. Da tank top ta' minnu? Il-tank top ta' dik is-sinjura temara. Mhux tank ġibjuni għandha. Tara. Għandna repair. Dak ta' minnu? Ta' Chris Fern wara li kaxkru Robert ta' Bela. Għanżira, dak ma nafx kif ħanġibu. Għandi alteration. Alteration ta' min? Ta' Claudette, ta' Desire. Dik ġarala. Xpakka dila l-Leotard. U ifimni xpakka l-partit taħseb wara l-Leotard. Kemm aħna ħodoru aħna designers. Vera. Lilkom in-nisa l-kurketti u l-buttuni fl-iktar postijiet strambi u narawkom titawġu. Anka l-buttuni bil-maqlub tagħna jagħmlu tejja. Xaf, Għala aħna lek għazilna l-xuxi. Jiena zilt lilek, Charles. Jiena zilt l-Ron. Mux John, anka mandi l-ġuta, John. Isma, jien verreċitata xid disinjajt l-uniformijiet tal-Pulizija ta' Trafik, għara xi ġmiel. Għara xi ġmiel. X'għamilt? Għara xi ġmiel, għara naqra. Kemm huma puliti, taħsbu li puliti? Dawk għas-sajf. Sajfu xitwa dawk ħanini. Madofna, qed naralu xaġa nieqsa jien. Imminti tittara x'kelli f'moħħi meta miltom. X'kelli f'moħħu? Illi jekk mal-ewwel tkun taf x'għandu f'moħħu l-Pulizija ta' Trafik. X'għandu f'moħħu? Li jaħxik. Għandina ħadsib tal-gowżow ċelli. Iwa kemm jien eċċitata lik. Tejja. Għala għajja x'aħseb. Puliti ħafna u vera appropriate. U taf għalfej għamiltom hekk? Għala. Għaxet ġiri tkun fil-kju, taj daħja bejni, dal-li. Iwa dejjem najda. Kif tara l-da tajt, daħja bejni. Isma taf min ġi biex jagħmel sutanna. Tony Bezzina ta' nazzjonalisti. Ara kemm muħer, insomma mhux daqshekk. U ġej ġarrab next week. Mela niklirjaw l-studio. Le, mux l-studio ħanġarbuħ. Mela fej? Il-shipbuilding jisu xrek. Oqot, isma għandi bżon parir. Ejja. Taf li ġej il-papa. What? U majma. Forsi nilbes xi ħaġa daqsxejn colorful. Ara li tilbes diċenti, Le kollox għattej, tat dal-outfit, ara x'taħseb? Pulit. Pulit ħafna anka l-messaġġ warajh pulit. Taħseb? Iwa għax braġel bħal dak żgur li ħanerfaw salibi. Eżatt, nibdew ħanibdew bil-fashion show. Min eċita? Tejja. Sinjuri ħanibdew bil-fashion show. Vereċitati bħala Charles u John. Ekku ħanamlu l-kom il-Winter Autumn Spring Collection. U Summer. Summer ma naħmilix. Sinjuri għalikom il-collection. L-ewwel outfit li għandna jismu The Flyover. Fil-fatt hawnhekk għandna l-fly
U għanek dal-ħafna ħaxix jissimbolizzaw il-siġar kollha li qaċċatna biex għamilna l-flyover. Charles & John, sinjuri, grazzi l-modella, grazzi ħafna. It-tini wieħed fil-collection tal-irġiel, sinjuri, għanna il-print li vintajt jiena, John, ek jodbu l-modell, illi jismu Maltese Balcony Print, vintajtu jien. Waqaf. Ġara. Ela. Iwa ġara. Id-design, eżatt bħal ta' Mhux Ċażuron. vera. Eżatt, Ejja la, vera modell. għandhom tal-galleriji Ċażuron. Le, imma tagħhom m'għandhomx xi 3D. 3D xini? Imqabża, tara mqabża, u mhux hekk biss ajjatlu. Il-mi? Ajjatlu. Jien. Ara jirrispondi. Grazzi ħafna Charles & John! Bravo, I like it. Ejja, ħiri, miss. L-ostrina waqqa fil-mużik erġa. Ġara! U għax daw tfitta bil-fors. Għalix? ċebrit li Michel, muska. Ġawsef. U reġa tħatom dis. Mela ħatibqa tom di. U għabbizili, jena ximmux tajjeb. U għalt li isma mill-li l-outfit. U għallon ma kuħamilla xej. Umbat. Ġitni ideja tajba. Demonju. Għattila enti fi zminek kontow fil-bahar. Eżatt, kienet tom fil-bahar. Missa tanġralom affarijiet, il-iblok fil-bahar, ettom fil-ħaram u qalbi. Charles & John, sinjuri, u l-aħħar outfit mill-collection tal-irġiel hija sut ispirata minn Adrian Delija. Ara kemm pulita minn qudiem, Issa fil-verità għaddi, mill-qoddim isa sut normali, ma tinduna bxej. Per mbagħad eżatt bħal Adrian Delija kif idur iwaħlulu żopp. Sinjuri, Charles & John! So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. U għahna bħala dan usan ħaneħdu break, ħantukom iċ-ċans illi tamlu l-qadi ta'kom tajjeb, u għahna fil-break ma nafx il-notajtux, ma għedin nġorbu il-Monster. L-enerġija. Id-dan għed idu il-ġdid, kif inu? Tajjeb, għandu tomiet, ta' vera, id-duqot tridu. Iżda nixtieq infakkarkom ukoll illi qed nagħtukom iċ-ċans illi tirbħu il-flus tax-show lura. Tajjeb. Issa, taf kif għara kemm tiġik tajba, kieku, għandek ix-show li jmiss. Mħallas. Tara da u jista' jkun tirbaħ il-flus tal-biljett oriġinali li ħallas. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tafsu like fuq il-paġna ta' Muża Malta. Ħannurukom ukoll fejn tridu tmorru Muża Malta, afsu like dan huwa mużew fil-belt qed ngħidilkom jien tal-bliħ. Lajkolkom iċ-ċans tistgħu tarġgħu tmorru taraw jerġa' jiftaħ kollox. U bekk xi ħadd minnkom minn li jafas like ħajkun qed jieħu il-flus tal-biljetti lura. Issa, minn għandu faċenda. Jaħlisa, għankom intervall mużikali qasir ħafna u nerġgħu nkomplu bix-show. Żewġ diski hemm, żewġ diski, all right? Hi, my name is Kirsten Graham, and this is one of my original songs, which is called Got It All Wrong. Years and years, and months go by, I remember when we used to fly. You and me played the game, run for the same old fare. Some of us just spend the days minding their own way. Side by side, our heads together, thinking our love could last forever, but we got it all wrong.
blues. The blues is here to stay. Welcome to the blues, to the blues. Blues is here to stay. Illum għandna ħafna komplikazzjonijiet għalhekk nużaw dak li hu faċli bħal tal-linja kart. Tal-linja kart taqbad il-karozza tal-linja. Bit-tal-linja kard ingawdi rati jorħos fuq is-servizz tal-lanċa. Bit-tal-linja kard gawdi minn rati jorħos meta inti tagħmel użu minn dawn ir-roti tal-elettriku jew inkella mill-muturi tal-elettriku. Tal-linja kart gawdi minn rati jorħos fuq it-TD Plus. Bit-tal-linja kard ingawdi minn rati jorħos fuq l-iOScoot. Tal-linja kart faċli biex tużaw. Il-ħanina x'għamilt waqgħet il-mobile fit-toilet. Xelta vasta ta' dawlu l-aqwa offerti minant ISS tal-imrieħel.